Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif iż-żarmar taċ-ċumnija ta' Dellimara li saret aktar kmieni din il-ġimgħa hija simbolu tal-politika ta' enerġija ta' dan il-gvern. Spjega dan f'intervista li saritlu fuq One Radio fejn qal li dan l-impenn ambjentali wassal għal kontijiet irħas u kwalità ta' arja aħjar. Barra minn hekk huwa dan il-gvern li qed ikompli jiġġenera n-nofsinhar tal-pajjiż. Biex wasalna sar xogħol u ppjanar lilu sejjer minn qabel il-Partit Laburista daħal fil-gvern fl-2013 permezz tal-pjan tagħna tal-enerġija illi wassal mal-ewwel għal roħs fil-kontijiet għal familji u għan negozji ta' stimolu ekonomiku ta' stabilità għax għandna l-assigurazzjoni illi fit-tul jiġri mill-prezzijiet taż-żejt il-kontijiet ta' pajjiżna tal-familji ħajibqgħu stabbli u ħajibqgħu irħas, imma mbagħad il-punt kruċjali li l-ambjent jittejjeb. Tkellem ukoll dwar iċ-ċentru tas-saħħa li nfetaħ din il-ġimgħa f'Ħall-Kirkop u li kien l-ewwel ċentru li nfetaħ f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 20 sena. Il-Prim Ministru kompla jgħid kif barra minn hekk sar titjib f'Mater Dei, inbena sptar ġdid tal-onkoloġija u ieħor li joffri kura għas-saħħa mentali, kif ukoll ċentru tas-saħħa ġdid ġewwa Għawdex. Dan flimkien ma' pjana l-ċentru tas-saħħa ġdid fit-Tramuntana ta' Malta biex bekk tkompli tittaffa l-pressjoni minn fuq l-isptarijiet. Hija parti minn strateġija fil-qasam tas-saħħa li diġà mill-ġdid waslet għal riżultati konkreti ħafna, in-nies jafu, naqsu l-listi ta' stennija, naqsu l-waiting lists, m'hemmx illum il-ġurnata pratikament pilloli u mediċini out of stock, għandna kollaborazzjoni b'saħħitha mal-privat u dan kollu qed iwassal għal titjib fil-kwalità tas-saħħa u fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dr. Muscat kellem ukoll dwar il-fatt li għandna gvern li jaħdem favur il-negozju u li qed ikompli jkabbar l-ekonomija. Qal li dan huwa importanti għax jekk jitnaqqas dan it-tkabbir li kbar daqqa se jaqilgħu għall-klassi medja u żgħir. B'hekk dan il-gvern qed jimmira biex fil-budget li jmiss jerġa' jkun hemm surplus. Aħna permezz dak is-surplus qassamna dak it-tax rebates, neħħejna t-taxxa fuq il-pensjonanti sa 13,000 euro mill-pensjonijiet, żidna l-pensjonijiet sena wara l-oħra u qed nimmiraw biex din is-sena wkoll ikonna surplus ieħor fil-budget tagħna. Fadal problemi mela ma fadalx problemi, fadal issues li għandhom x'aqsmu pereżempju mal-kirjiet illi qegħdin nindirizzaw u ħankomplu nindirizzaw. Rigward il-budget ta' din is-sena li se jitħabbar fit-22 ta' Ottubru, il-Prim Ministru qal li dan se jkun totalment l-oppost ta' dak li kien iħabbar Gvern Nazzjonalista li kien isawwat lil kulħadd jissikka ċintorin u jara minn fejn ħajġbor li żjed taxxi. U dik id-differenza li għamel dan il-gvern qabel kienet tkun ġej il-budget x'se jolli. Did-darba issa id-diskussjoni tkun x'se jżiedna jew kemm ħajżiedna u dik hija sinjal tajjeb. Aħna nżidu kemm nifilħu li nżidu b'mod sostenibbli għax għal xejn li jekk il-pensjonant nżidek 10 euro dis-sena ma nkunx niflaħ għas-sena d-dieħla mbagħad noħodhom lok lura. Dan hija l-istrateġija ekonomika u fiskalità tal-gvern u dak li jistenna l-poplu aktar għaqal, aktar riżultati, aktar tkabbir ekonomiku sostenibbli.